L-intervista se tiġi wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bela flimkien il-lejla ma' Mark Kembri nsellmulkom u nilqawkom għat 42 episodju mis-sensiela l-intervista. Qabel ma nibdew, mintomx qed taraw ħażin il-lejla, ħbib tiegħi. Il-lejla il-Kamra Sportiva għandha l-onur u l-pjaċir tilqa' fostna lil ħadd ħlief it-team complot tal-Bandit Anti-Connection. Hello. Islim il-kodat. Jena John Bandi u Zejbi. U jena liħor. U dak liħor. Joe Tantilli huwa wkoll John huwa partitarju tal-Milan u Joe huwa partitarju ta' Inter. Mark, insellimlek ukoll lilek li ħadkun qed tassistina. Insellem lilek Antonello mill-ġdid, grazzi Hello kulħadd. l-ispazju li tajtni l-lejla u nsellem kemm lil Joe u kemm lil John li nsabu bosna l-lejla. U nirringrazzjom tal-li onorawna bil-preżenza tagħhom. Bilħaq, Grazzi jintom. bilħaq minn ikollu xi domanda tiddejqu x'issaqsuhom għax la Joe u lanqas John żgur li ser ikunu l-lejla Li trid. disponibbli biex iwieġbu kol anke d-domandi tagħkom. Imma qabel ma nibdew, Mark, naħseb li tajb nagħtu naqra. Infakrukom ukoll li ftit qabel ma tħanna dan il-programm kellna l-ewwel set tal-logħbiet mill-UEFA Europa League u mill-UEFA Conference League li kif qed taraw fil-grafika jispikkaw ċertu riżultati. Ħalli fidejk Antonello. Fostom għandna rebħa 4-1 ta' Napoli li issa telgħu fras il-klassifika tal-grupp tagħhom wara rebħa kontra l-Legia Varsavia għandna wkoll id-draw ta' 2-2 bejn il-Genk u il-West Ham United. West Ham United li b'dan id-draw prattikament għamlu ukoll pass il-qoddim għal kwalifikazzjoni bħalissa maddejn diversi logħbiet fosthom Lazio li qed jilagħbu barra minn Dortmund Olympic Marsilja u mill-Conference League għandna l-logħbiet li involvu Roma mal-Bodo Glimt kif ukoll id-debut ta' Antonio Conte bħala manager ta' Tottenham Hotspur ma' Vitesse. Imma ejja ħallissa nibdew nitkellmu naqra mal-mistednin tagħna. John, merħba fil-program l-intervista, merħba wkoll fuq il-netwerk tal-Kamra Sportiva u onura għal netwerk żgħar bħal tagħna li qegħdin nilqgħu żewġ personalitajiet bħalkom. Qabel xejn, kif intom? John meta ċetta li jidħol għal dan il-programm lila qalli illi ġejb l-artillerija kollha. Insomma, l-lum m'għandekx bżonn ħafna għodda biex ikollu artillerija. Illum m'għandek bżonn computer li tkun taf teħħek jan-nies u tirrovinalhom is-sistema tagħhom. Ġifieri m'għandekx bżonn kanuni iktar. Għandi arma tajba li jsejħula moħħ u l-sin jaħdmu flimkien. Ġifieri seħħ bisparixxa f'daqqa waħda ma nafx fejn mar, kont m'għadux magħna, imma naħseb li diġà beżaq ta' qalbu u tal-aqlem. Ara, ejja ħalli nibdew b'domanda sempliċi għax tajjeb li minn barra il-logħba tal-ħadd li nitkellmu fuqha fit-tieni parti Mark, tal-programm. qabel xejn ħalli ma nafx Joe irċ ukoll jgħaddi l-ewwel kummenti tiegħu. Joe qed tismana? Le, Ġew, laqgħet jismagħna u laqgħet jarana għax m'għadux. Ekku. Jiena għall-inqas minix naraħ, issa Le, no. Jidher li wkoll għandna xi problemi. Imma insomma, nibdew bl-ewwel domanda. Għawdu, tfaċċa. Għawnu. Ħsib dik ħraf, Joe. Ejwa. Skużawni, ma nafx ġara. Kompetittiv. Jgħad overseas jien jgħad għawdex, allora stori oħra. Għajti. Mela, Mark, fidejk. Mela, nibdew b'domanda sempliċi għax tajjeb li minn barra l-logħba tal-ħadd li se nitkellmu fuqha aktar fid-dettall fit-tieni parti tal-programm. Ġillu parti nsiru nafukom ftit iżjed bħala partitari. Kif bdejtu żommu mat-tim rispettiv tagħkom? John, tista' tibda inti
L-Milan ser labu f'darhom darba tibdew home. Jina naħseb li għajt bħala fan tal-Milan meta kelli xi bejn 9 snin. Jina l-unika persuna fil-familja Bandi li jena supporter ta' tim Taljan. Għax hija kulħadd mal-Ingliżi, ovvjament minħabba n-nazzjonalità. Hija missieri huwa Ingliż, il-familja hija kollha Ingliża, imma nserta li naħat ommi in-nanna tiegħi hija Taljana, allura jiena forsi ġbiet il-dikinha, però kien Gianni Rivera li ġibidni lejt-tim tal-Milan, lura meta Gianni Rivera kien il-Golden Boy Taljan fil-qasam sportiv tal-futbol. U dak iż-żmien jien naf b'tim ta' Gianni Rivera b'nies bħalu u bħal anki Schnellinger fil-lasti tal-Milan, jiena għalija il-Milan kien l-aqwa tim li jeżisti fid-dinja. U allura kien dak il-perjodu li jiena sirt fan tal-Milan. Mela, Golden Boy kien hemm ħafna dak iż-żmien, kien hemm Mazzola u Facchetti. Ma kienux jibdew ġew mal Gianni Rivera. Le, ma kienux jibdew, mela kienu jibdew. Le, assolutament ma kienux jibdew. Anzi, dak iż-żmien kien iż-żmien tad-dualizmu bejn Rivera u Mazzola fejn anki. Mhux hekk, eżatt. Imma dak iż-żmien kien hemm mallat kbar bħal Riva, li kulħadd kien jgħid kien plejer kbir ma kien jilgħab mal-Milan laqas mal-Inter. Mal-Kaljari. Imma l-Kaljari dak. Mal-Kaljari, eżatt, ma kien plejer kbir. Imma jiena l-istess età jienu John naħseb kollox l-istess. Ekku. 10 snin bħal John ħadd ma kien iżomm ma' tim Taljan, għandi hija iżomm ħafna mal-West Ham. U missieri ma' Southampton kien iżomm. Jiena ovvjament kont iżomm ma' l-Inter. Bdejt anki l-ewwel gowra li ġobri kien Bordon mal-Inter immaġina l-istess 10 snin kemm. Ġifieri ħanalqu 50 sena nżommu ma' dat-tim jienu John. Ekku. Għalaqna 50 sena nżommu ma' tim sana. U allura f'dawn il-50 sena ġiri kelkom l-opportunità li tiltilgħu taraw xi logħba f'San Siro, forsi xi derbi jew xi logħba oħra li ma kienet l-isbaħ esperjenza li kelkom. Le, jiena qatt ma mort nara l-Inter u tajt, issa qasini xarfera xaqasin stess ma naf. Kull darba ngħid l-qara tas-sena ħanitla tas-sena u dejjem ikun hemm xi ħaġa iktar importanti. Literally ikollu bżonn il-flus ta' xi ħaġa oħra biex mmur għatta 3 ijiem Milan. Dejjem kelli xi impenn għal xi raġuni u kull sena ngħid ħammur. M'iniex fan kbir tas-safar, John kellu kumpanija tas-safar, jien personalment ma qatt ma rajthom, dejjem ngħid ħanarhom. Jew nibża lil nisħathom, jew nieħu l-logħba b'serjetà wisq u iktar naqgħod hawnhekk imur hemm u jitilfu. Ma nafx, kuntent bit-television bħalissa. Imma hija fil-bucket list tal-imur narhom meta about time sħabi xabaw imorru. Jien għadni ta' 62 sena ma rajthomx darba u li nadurhom 50 sena. John, fidejk. Jiena sentejn ilu kelli biljet maqtuħ biex immur narhom, però mbagħad faqqaw il-restrizzjonijiet tas-safar tal-Covid u tlift il-biljet u tlift kollox, ġifieri ma rnex narhom sfortunatament. Però ikolli nammetti minkejja li jien fan tal-futbol u fan kbir tal-Milan u tat-tim Taljan, u ovvjament tat-tim nazzjonali Malti fuq kollox, però jekk insifer minkejja li nħobb il-futbol, nippreferi mmur nara kunċert mużikali milli mmur nara partita futbol. Issa fil-fatt morna. Imma fil-fatt ħafna drabi kienu li mort nara kunċerti u ma mortx nara partita futbol, illa li nħobb kollox, però ma jiena estremist xejn. Però fejn tidħol il-mużika ma joħdilha posta xejn, ġifieri anki jekk jilabu l-Milan li tant il-ħobb narhom jilabu ma nitlifx partita tagħhom il-Milan u jkun hemm jien naf kunċert mużikali les li nitlif il-partita tal-Milan u mmur nara l-kunċert mużikali. Din hija stqarrija b'esta ċara daqs kristall. Jiena kristan żid biss farka jekk immurna u qed nippjanaw biex immur naraw logħba, ma mmurx nara l-Inter tgħidli xi strambetta dik. Qed nagħmel pjanijiet hopefully l-mara mmur naraw Liverpool kontra Manchester United. Naħseb ħadd tkun logħba spettakolari. Teħdu pjaċir żgur. Pers li ma nżomma ħadd minnhom u jogħġbuni tnej, naħseb ħanieħu pjaċir.
Għax ngħidilkom il-verità, missieri supporter kbir tal-Liverpool u eżatt qabel faqqet il-pandemija li ġimgħat qabel mort Anfield u l-atmosfera li hemm ġo Anfield ma qabra imkien ġo l-Italja. Juventus mort narhom kemm il-darba ġifieri. Naqblu 100%. Sorry? Naqblu 100%. Naqblu 100%. Bellezza l-atmosfera. Daqqejt xi serata li kellhom Għawdex, kienu ġabu gitarrista tal-Liverpool u bajt ħadd grazzja magħhom, għandhom briju kbir anke għaw għasab wara Anfield. Allora għatna mmorru sem. Sa naraw. U kurzita min jaf meta jlabu fiċ-Champions League l-atmosfera tkun kun isbax kombinazzjoni rajtom ma' Southampton il-Liverpool. Semmi Southampton l-ewwel. The famous European Nights li huma tant magħrufa li sa dan it-tant ukoll għandna tislija likom Joe John minant Franco Aloisio li huwa wkoll wieħed mis-segwaċi ewlenin ta' dan in-netwerk, insellmulu minn hawn ukoll insellmu lil Emanuel Cardona illi jgħidilna proset tal dan il-ħansejħu kup illi rnexxielna nagħmlu il-lejla. Immorru għad-domanda li jmiss. Nafu li kolkom ħafna impenji, ġurnata ta'kom. Tislijiet lil Franco Alois, għax Franco Alois huwa long time friend u long time. Eżatt, ħafna nafu. Dimna ħafna fl-imkien fil-fatt, apparti li huwa fan kbir tal-futbol huwa wkoll anki mużiċist u fan kbir tal-mużika Franco Alois. Eżatt. Eżattament. Qed titkellem għalina tnej fil-fatt. Mela, nafu li intom etni impenjati ħafna, il-ġurnata ta'kom imli għada zbajda bil-Malti, jatukom ċans bizzeb biex jissegu it-tim favorit ta'kom rispettiv l-axar. Id-dar? Dar nimmaġinax. Dar memx xojs miskin, nisma l-lejla ente. Diki, għet jitkellem għalija fil-fatt ukoll. Nabġebla waħda għatna ġixa safar. Jekk hemm il-logħba tal-Milan, tuħu paċenzja hemm televiġini dar minn li tjara xaġa impuġja fil-kamra l-oħra. Jiena nara l-logħba tal-Milan. Għamil żmien imur il-klab. Anka jien ukoll. Għamil żmien imur nara l-logħba l-klab. Santa Venera. Imma skurjaw it-Tottenham. Imma San, skurja San, spettakolari dar raġel ukoll. Konte l-ewwel gowl tiegħu. Eżattament. Ija, għamil żmien mmur il-klabb, imma jkun hemm wis antagonizmu, wis serjetà, u ma nposti pressure qawwi wis. Inkun irid ingawdi birra u nara l-futbol. Ma nkunx irid tqajjat u tajjir, ħanamlu jien, imma taqsed. Ifimni, għabel xejn ukoll spunt li jinsellem l-membri tal-Inter Club Malta li jiena u koll nkun qiegħed nassisti hemmhekk b'mod regolari għall-lobiet. Għall-lobiet. Semmejna ħanammorru naqra lil semmejt it-Tottenham, semmejna l-Antonio Conte x'taħseb? Taħseb li he's the right man for the job? Conte, tifira għandi għal-Conte, ġabilna l-ewwel lig wara ma nafx kemm żmien, ġifieri u għabnidem li jħobb il-players, jirrispettom l-players, jiena dejjem ekstibtu. Jisir ħabib tagħhom, jitbellaħ magħhom. He's a very serious man, ma tiħx li jrid imma ħajitla. Jaf xi jrid. Jiena naħseb li l-coaches Taljani huma differenti minkejja li l-Ingliżi jagħtu spettaklu fil-futbol. Però naħseb li l-coaches Taljani huma pezza drab differenti minn coaches Ingliżi, jidher li jinnaf l-ambjent, it-trobbija, il-kultura mediterranja hija differenti minn dik li japplikaw l-Ingliżi għaliha. Jien naħseb kif qal Joe, il-coaches tat-timijiet Taljani huma parti mit-tim, mhumiex l-alla tat-tim, mhumiex jinnaf, mhumiex id-diretturi li joħorġu l-ordnijiet, huma parti minn 11 illi jkunu qed jilagħbu fil-ground. Dik nara d-differenza. Il-coaches ta' timijiet Ingliżi għandhom ċertu inħossin jista' jkun żbaljat tagħma l-opinjoni tiegħi. Li nara jkun hemm ċertu isu distakk, isu bħal general manager ta' kumpanija għal foreman fuq il-floor. Fil-fatt ukoll anke l-Ingilterra jsejħulhom managers mhux coaches għal kuntlarju ta' pajzi oħra. Ħansaqsikom domanda oħra issa li kelli
insaqsikom min kienu l-idoli ta'kom fil-passat u ta' l-idoli attwali ta'kom. Xi tajduli? John, u jien semmejna Rivera u Mazzola u Pakketti u Boninsenja. Boninsenja u kienem. Dak iż-żmien sabiħ ukoll fil-futbol. Iktar law Milito, ovvjament, Eto, Schneider, nista' semmellek il-formazzjoni kollha ta' 2010. Meta ħadna tripletta. Kollha baqgħu idoli għalija jien daw. Zanetti bla ebda dubju, m'hemmx interista li ma jidrax dak ir-raġel. So jiena naħseb nista' naqafhem semmejtlek. Jiena m'għandix lista ta' nies individwali li ngħid li huma l-idoli. Ovvjament semmejt il-Gianni Rivera, min naf Maldini, Schnellinger, però illum dawk li huma attwali neħi il-Zlatan li huwa l-iktar wieħed popolari fil-moment bħalma kien jinnaf Gullit u Rijkaard. Eżattu, John. Meta kelkom dawk it-tlieta Olandiżi qudiem kienu ma kien jista' likom ħadd. Però dika jiena din iddejjaqni ħafna fil-fatt li t-timijiet Taljani m'għadhomx fil-maġġoranza tagħhom bi plejers Taljani. Tantu hekk li bħalissa qedlek neħħi Zlatan li huwa l-iktar popolari mhux mit-tim tal-Milan biss imma fl-Italja kollha konna ngħidu. Hemm ukoll anki Theo Hernandez li joġobna ħafna u Rafael Leao. Ħatar aħdar weekend miskin. Skużi? Mhux ħatar aħdar weekend. Le, m'hemmx taħdem. Ġo, mill-Inter attwali. Mill-Inter attwali il-forward line huwa b'saħħtu ħafna. Sanchez Aravolja Reservi joġobni immensament. L-akkwist li għamilna mant il-Milan, ċana glu, joġobni, meta jfettillu jilab, għax loba tajba u t-nej, le, kważi. Għasab li jkun protagonista nar il-ħat? Nar il-ħat ħajkollu pressure kbiru, naħseb ħajkun hemm xabajja u tajjir, nimmaġna jien. Fjuris mhux ħajkollu. Palma kellu Inzaghi kontra l-Lazio, niżlu biex jaqattawh. U fil-fatt batejna ħafna mal-Lazio. Imma il-forward line kollu għalija jien anki wara, anki Skriniar, Litrin, Brozovic. Asna, jiena nħobb it-tim kollu kemm hu sieħ bir-reserves kollox. Jiena anki nimmissja l-Kandreva li m'għadux magħna. Kien joġobni. Kandreva x'kien? Għax ma tantx kien joġobni. Kien joġobni. Ma dik opinjoni hu. L-istess jiena la darba kien magħna nortu ma' qalbi. M'hemmx tagħmel. Ma obviously Lukaku baqa joġobni kien. I mean, kull min best ma l-Inter għandu rispetti għaj. Anka Gresco. Anka min? Gresco. Għandhom l-għazla taħħom, ma... Għal-min nasa minnu Gresco kien dak il-player li għamil dak il-famu zbal fil-5 ta' Mejju meta l-Inter tilfu dak il-kampjonat. Yes, naf. Emma, ole, għamilna ħafna qassati ta' nara l-penalty kontra il-Juve mux qassata kien ma nafx fettillu. Dumfries. Xej, Jiena jidher li player ta' stilla t-esperienza. Minna ħati għaj, tarakom l-screens però frizzati. Mintomx in komunikazzjoni miħaj, ma nafx. Aħna għedin nisimawk tajjeb pero. Nisimawk għedin tajjeb pero, narawk, eżat, kif għedin inti frizzati. Pero għedin nisimawk. Ta' tiġi l-ura ġra li jenu kol, jew l-qacċa ħaġa, nafka ximju. Eżattament, mela ħalli morru għall-ħar domanda. Fidejk Mark, għall-ewwel parti, ovvjament. L-ħar domanda kienet, kont sensaqsikom jek għatrajtu x-derbi flimkien, issa ovvjament, barra me Malta ma mortux, flimkien xorta. Interessanti. Le, għatmarajt l-Inter, għatmarajt derbi. Efemni, flimkien fuq television għatajt. Anka u Malta flimkien fuq television. Mux bil-fum. J goal, it-tini goal. Nejb xej, Tottenham, Lucas.
Kompli, għat marajna derbi, għat marajna. Ajjeb. Mela jidher Dek Antonello sa. Mela jidher li John għandna xi problemi ta' konnessjoni qed nippruvaw nerġgħu indaħluh. Sa dan it-tant nistgħu mmorru għal break ta' riklami u imbagħad nerġgħu nidħlu għat-tieni parti tal-programm hopefully il-problemi ta' konnessjoni li għandu John jirnexxielu wkoll isolvihom. Ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Nintendo Switch OLED, modell avvanzat għall-logħob fil-kumdità, b'skrin ikbar u biżjed memorja. Akkwista l-kopja tiegħek mingħand Game Breaker. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Nintendo Switch OLED, modell avvanzat għall-logħob fil-kumdità, b'skrin ikbar u biżjed memorja. Akkwista l-kopja tiegħek mingħand Game Breaker. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Popolari, John Bandi u Joe Tanti li għedin jiddefendu il-kuluri milanisti u interisti rispettivament. Mela nixtieq li wkoll nerġgħu nagħtukom merħba dal-programm jidher li wkoll kellna xi sound issues ukoll jidher li wkoll huma solvuti il-programm l-intervista li wkoll llum qegħdin miegħi Antonello Bela u ma' Mark kif ukoll ma' John Bandi u Joe Tanti il-preżentaturi popolari li llum qegħdin jiddefendu l-kuluri milanisti u interisti. Ovvjament il programm live issues ta' streaming ukoll jistgħu jaffettwaw għal daqstant ukoll niskużaw ruħna jekk jinqalaq xi ħaġa nselli wkoll għal Mario Bellizzi illi qiegħed ukoll isegwina. Mario Bellizzi li huwa wkoll is-CEO ta'
partner nistgħu nsejħu l ta' dan il-network Velocity Esports Racing li wkoll huwa fost anzi il-main fejn jidħol Formula 1 Esports. Nsellmu wkoll lil Mario u l-kumplament tal-ħbib tagħna ta' Velocity Esports Racing. Infakrukom ukoll jekk tixtuq issaqsu xi ħaġa lil Joe u John qegħdin hawnhekk feel free li jistaqsuhom id-domandi illi għandna bżonn sa dan it-tant ukoll għandna ebda aġġornament minn Marsilja fejn Marseille u Lazio qegħdin bl-iskor ta' xejn b'xejn. Mill-Conference League Roma Bodo Glimt għada xejn b'xejn qed imorru fuq l-iktar timijiet illi jolqtu lilna l-timijiet Taljani u Ingliżi u Tottenham li qiegħda tnejn b'xejn minn fuq ma' Vitesse. John, ħalli issa immorru għad-domanda li missa flatant ukoll insellem il-Anthony qabela li qed jgħidilna proset lil kulħadd. Grazzi lilek Anthony wkoll talli il-lejla oġbok is-segwina u tislija wkoll speċjali anke l-fatt li Anthony qabela muħat ħlif l-Aziz Missieri li wkoll nixtieq insellimlu. All right, ninsellmulu. Ħiet. Mela, John, ħallista nibdew nitkellmu naqra fuq il-logħba ta' nhar il-ħadd li ġej. Il-Milan bdejtu tajjeb, qed insommu l-Pasta Napli bħalissa qegħdin ukoll ras imbras magħhom. Taħseb se titlu għal din l-isfida bħala l-favoriti? Jiena nemmen li il-tim tal-Milan nieżel fil-ground biex jerbaħ din. Jiena m'iniex assistant coach, allora ma konx naf xemm ippjanatu x'ġie diskuss. Però naħseb li it-tim huwa preparat biżejjed li jinżel jiddefendi il-partita jekk mhux rebħa ma jiddefendi il-partita. Il-tim l-Inter huwa tim b'saħħtu ħafna. Ma tistax tajb ċertezza s-sejnżu jagħmlu kux ħajjerbu jew le. Li kieku fit-tim kif qal Joe għatem Gullit u Rijkaard u Shevchenko u jinnaf u Sidorf u Abbiati kieku għadhom hemm dawk ngħidlek ċertezza rebħa kbira. Minnaħa l-oħra l-Inter kellhom ukoll plejers bħal Ġermaniżi, Klinsmann, Matteus u Let's go. Ifem, jiena about time, jiena ili naħseb those seasons night about time li jaslu l-Milan, għax l-Milan għandhom storja enormi, kien kbir. Ħaqhom qegħdin fejn qegħdin. Tibnu bil-mod gradwali u b'mod intelligenti ħafna fuq players Taljani, budget. Bil-mod players għadhom żgħar, neħħi ovvjament Ibrahimovic. U l-ġiru. Le, joġbuni qed jilabu lob sabiħ u qegħdin fejn ħaqhom li qegħdin. L-Inter bħalissa kampjoni obviously aħna ġeneralment wara Jannar nibdew nbagħtu. Ma dejjem jiġri. Ma tista' nilabu sabiħ il-bieraħ kellna logħba bellezza. Hekk xi 80% possession tal-ballun, ġifieri jien rari ngħid ħanirbħu, ġeneralment jibdew jitqu bija sħabi fuq ħajibqawna d-darba, kull logħba biex ma nisħethomx bil-Malti. So mhux ħanikkummenta hekk għandix ħanirbħu jew le, imma naħseb qegħdin forma ħjar minnhom bħalissa. Sta dan it-tant. Dwar il-coach Simone Inzaghi. Simone Inzaghi kien il-coach li seraq ħafna tazz il-Juventus f'dak il-perjodu riċenti ta' snin ta' deb. U ma rajt sorpriża li mar mal-Inter għax naraħ veru coach intelligenti ħafna. Ejja, dejjem tagħna kedda, dil-Lazio dejjem tagħna kedda. Bil-istejjer, ħalli apparti ċinkwa maġġor li ma kienx probabbli kien player. Fil-fatt kien skurja wkoll dik kien. Skurja wkoll. Għalkemm jiena ġew jekk tippermettili nibqa' tal-idea illi dak il-kampjonat ma ntilefx dikinhar intilef qabel ġewwa meta l-Inter tilfu 2-1 mal-Atalanta. Sa dan it-tant jekk tippermettuli għandna wkoll domanda mingħand membru ieħor tat-tim tagħna li ħanejdu hekk kien il-moħħ wara il-fatt il-lejla qegħdin hawn.
Klomar Bringat li huwa wkoll il-korrespondent tas-Serje A għall-netwerk tagħna u qed jixtieq isaqsikom liema hija l-iktar logħba li tibqgħu tiftakru. Minn meta ma tul ħajjitna? Eżattament, kemm ilkom issegwu t-timijiet rispettivi tagħkom? Bla dubju Champions League Final kontra Bayern. Ovvjament. Jien personalment żewġ gol sa Melito. Dak għalija huwa pilastru fl-Inter. Jien, John, ma nafx inti. L-iktar waħda John naħseb jibqa' jiftakar Liverpool kontra Milan. Liema waħda f'Istanbul jew ta' TV. Nibqa' niftakar Liverpool-Milan jiena, Milan-Liverpool. Milan kienu qed jerbu f'daqqa waħda qlajna erba'. Dej sabiħa ħafna kienet dik il-logħba. Dakinhar biex ma mitx dakinhar jien. Bħal ta' tisħa jiġrili. Dakinhar il-ħbib tiegħi kienu qegħdin fil-ground jarawha live dik il-partita. U fosthom kien hemm Sandro Kiċer li huwa fan kbir tal-Liverpool. U meta l-Milan bdew ovvjament jerbħu, jiena bdejt nibatlu lil Sandro għin kollu, ovvjament naqlalu x'pasta żata x'taqala u x'taqala. F'daqqa waħda Miljan qalbet u l-Milan spiċċaw qalbu 4 goals. Ġifieri dik ma ninsejqat. Niftakar li ma tielet goal tfejt il-mobile. Sadan it-tant ukoll aġġornament minn ġewwa Marsilja jingħata penalty lil Olympique Marseille 31 minuta logħob. Naraw ftit x'ser jiġri ma nafx hekk kienx hemm xi ħadd li sakemm qed jingħata dal-penalty xtaq jitkellem. Għax nara Tottenham ukoll jien. Huma skurjaw il-Marseille. Marsilja skurjaw. So, dak is-season li ħadna l-Champions League 2010 kont ħriġt ma' Milanist u ma' Juventina. L-Italjana ġifieri. Kont tlettieħbib. U morna naraw l-airport. Ħalluha l-airport. Kien hemm wieħed mir-restaurants li hemm hemmhekk. U kont minarija li jimbiss supporter tal-Inter tal-klab. Għax bdejt naqbes unora, ma bat ma t-tini gol għam nofs il-klab. Allora, tamara, rajta, u jgħat nafħabi, għawiz jgħat interessi. Kienet serata tal-ġen. ħafna jgħidu li u mux darba kull 45 sena, jew whatever. Ija, ma kuntent li l-ħaqta. Il-ħaqt l-Inter jirbħu tazzi oħrajn, imma din kienet spettakolari. Ma nafx x'ħan nerġgħu naraw, jalla. Ma nafx, nistgħu naraw. Ġo, ħadd jieħdu l-Juve wkoll, għax hawn il-Juventus niftakarhom ukoll jien kelli 12 ma l-inqas ngħid rajthom darba f'ħajti jerbħuha għax imbagħad rajthom 5 darbiet oħra jitilfuha. Imma dik kienet Juventus tal-bliħ, Del Piero, I mean. Il-Juventus tal-Ippi. Del Piero, Ravanelli. Vialli, Padovani. Eżatt. Nedved kien telef il-final tal-2003 kontra il-Milan. Il-Milan kienu rabbi f'Manchester John, ċoħe. Tiftakar naħseb. Ma fimtekx Antone. Dik il-final il-Milan kienu rabħu minn fuq il-Juventus ġewwa Manchester. Fl-2003. 2003. 2003. Min 20 ta' Mejju. Ekku. Kienet. Ġo, ħan saqsik mistoqsija dan. L-Inter ġem kompli, John. Dik is-sena meta l-Milan kienu rebħu dik il-partita, ġo l-Ingilterra kont qiegħed ġo ħanut nixtri id-diski. U kien hemm żewġ persuni Taljani qegħdin jixtru d-diski wkoll. U bdejt inħares lehom, bdejt ngħid imma daw jisni nafhom x'imkien. Taf li tkun taraħlaj fil-persuna ma tippretendix illi ħassibhom. ċekku dawn ma kienu ħadd proposta kur Roberto Duoni. Kienu qegħdin Londra, meta nżilna lura Londra, u kienu qegħdin f'ħanut ta' diski jixtru diski. Kienu jixtru ħaf diski, però jqalbu fis-CDs kienu qegħdin ġifieri.
Costa Curta u Donadoni, għat ma ninsija. Il-pilastri tal-Milan tan-1990s. Ejwa, ekku, tan-90s. Tan-90s. Mela, Joe, l-Inter. Żmien ta' Il-Milan ta' Fejn kien hemm l-Olandi. ta' Ruud Gullit u anke Marco Van Basten ukoll da. Rossi kien hemm Baresi, Gullit u Van Maldini, Basten. kien hemm Tassotti, Maldini. Cavani, Albertini. Albertini, Sebastiano Rossi. Eżatt. Francesco Antonioli kien riserv ta' Rossi, għax dak iż-żmien bdejt inżomma l-Juve jiena fil-bidu tan-90s. U l-Milan kienu kont ngħid ma doffi daw x'tim għandhom. Ħadd ma jagħmluhom invincibbli. Invincibbli. il-Milan tal-invinċibili fil-fatt. Ekku. X'ist tistaqsini għax? L-Inter ġej minn żewġ rebħiet kontra l-Empoli u l-Udinese. Biss fil-konfronti diretti s'issa, ġifieri nitkellem kontra Lazio, Atalanta u Juventus, ġabru biss żewġ punti. Taħseb li jekk id-derbi ma jintrebaħx ċansijiet Interisti li jżommu l-iskudetto jistgħu jiġu meqjusa bħala mitmuma jew taħseb li għaduk minni? U le għaduk mini jista' jiġri minn kollox. Inti Juventin fino alla fine, le ta' Ekku, hekk ngħidu, imma diffiċli 16 punt. Jien personalment u ħadd ma ħajabel miegħi Juventin, ma kenniex niġu trow mal-Juve, jiena għalija trebħa. Emma so, ġara li ġara. Emma għaduk min biex ngħid isma' ħajibħu hemm minn Napoli qed jilagħbu lob tal-bliħ. Tal-ħadd hemm potenzjal li niġu 10 punti taħt il-leaders l-Inter però, Ġon, ġew. Eżatt. Again, nobot ngħid ħanirbħu, nobot, ma tnix ngħidha ħanirbħu, iktar qed ngħid ħanitilbu ħanirbħu. Imma qed joġbuni kif qed jilagħbu. Jiena l-qatla tiegħi meta nara x'aba żbali, meta nrom jilagħbu sabiħ, il-konfidenza tiegħi tikber. Jien personalment naħseb qegħdin forma aħjar minnhom. Plus li għandhom il-Hernandez u ġoħol dakwa pilastru kbir għal-Milan palista. Il-fatt li mhux ħajkun hemm ħajjejna, kind of, għax daw il-Milan wara kollox għandhom reserves kemm trid. Aħna reserves tagħna b'saħħithom daqs l-ewwel 11. La semmejna l-Hernandez, mela, ħalli immorru kol kellna fad-domanda preparata fuqu. Kemm se jkun importanti għal-Inter li permezz ta' Matteo Darmian u Denzel Dumfries li huma l-plejers li prinċipalment jilabu fuq il-lemin jisfruttaw in-nuqqas ta' Hernandez. Ħanibda bik ġew, ma badix nisma' minn Ġon ukoll fuq għadi. Ovvja li ħajħossu, imma naħseb their stable jieħdu sib anyone. Ma tifli Hernandez huwa għaz mill-għawa plejs li għandhom il-Milan. Imma naħseb Ibrahimovic ħajaffeċ u jidħol jkisteru jgħaleb u dam u jistrutja u. You know what I mean? Milan huma tim kompatt ħafna. Dumfries l-importanza li tgħallem ma jerġax jagħmel l-isbal li jagħmel mal-Juve. Pija jien iktar moħni fil-forward line palesta, għax hemmhekk minn hemm iridu nirfhom il-forward line. Ekku, John, minnaħa tiegħek Hernandez ser jinħażru mhux forsi. Ritu Tottenham jinħassu fimni. Bħalissa naħseb li huwa naħseb għalija li huwa it-top player f'tim tal-Milan bħalissa. Ġifieri se jinħaż żgur, ġifieri meta jkollok pedina bħal dik nieqsa minn tim bħal dak. Kollha kemm huma l-11 player iħossu nuqqas ta' wieħed minnhom li jkun jispiqqa għalkemm irridu ngħidu wkoll illi dal-aħħar it-timijiet Taljani ma kinux qed jiffukaw fuq players partikolari stiller, kienu qed jiffukaw fuq it-tim kollu bħalma kien ukoll anki derbiċċar it-tim nazzjonali Taljan meta kien qiegħed qabel ma rebaħ il-tournament li għadda. Ġifieri ħajnħass u kif qal ġew il-Milan huwa tim b'saħħtu, però l-Inter huwa tim b'saħħtu wkoll u bħalissa huma champions. Ġifieri naħseb li nhar il-ħadd se tkun partita mistennija ħafna anki minn dawk in-nies li la jħobbu lill-Milan u laqas jħobbu lill-Inter. Ġifieri kulħadd se jkun Ġon, ħansaqsik xi ħaġa jekk jogħġbok.
Semmejt u anka ġew semmija ġifieri di, il-Milan ilhom l-aħħar staġuni qed jibnu tim u jidhru fiċ-ċar li kienu ġejn issa jiġux l-unuri maġġuri jew le, żmien irid titina pari. Kemm taħseb li l-coach Pioli għandu mertu fiha? Niftakru lista fl-ewwel żminijiet tiegħu, il-Milan kienu kważi neħħuh biex iġibu dak il-coach Ġermaniż li kien hemm ma' Minister żball ma' Leipzig. Ragnix. Dak għax ma stax niftakar ismu. U mbagħad iktar ma beda jgħaddi żmien iktar ikkonsolida il-pożizzjoni tiegħu li saħansitra innexxilhom iżommuh. X'taħseb fuq? Mark, jiena nħares, jiena llum il-futbol mhuwiex biss sport, sfortunatament, llum il-futbol huwa wkoll business. Naqbel miegħek, fortuna kbira. Issa men inutli noqogħdu nippruvaw induru mal-lewża huwa business kbir u hemm involuti flus. U kif jgħidu l-Ingliżi money is the root of all evil. Businessman meta jibda business ma jibdix business bil-ċertezza illi ħajibda jaqla flus mill-ewwel, meta tagħmel business tistenna li jkollok tlef, it-tieni sena tibda forsi ju break even u mat-tielet sena tibda forsi ddawwar lira. Il-futbol l-istess business. Fimni, Pioli beda ridu ċans jagħmel il-formazzjoni li xtaq jagħmel biex wassal tim fejn waslu llum, ġifieri. Dik hija l-istorja kollha. Money is the root of all evil, fejn jitlu l-flus. Jintela kollox sfortunatament. Però realistikament taħseb li huwa l-coach li jista' iwassalkom għal xi unur? Jidheru. Jiena qatt ma ngħid li ma jistax, jiena dejjem ikolli lealtà u fiduċja lejn min ikun qiegħed jinnaf jimmaneġġja jmexxi intrapriża bħal dik. Hemm chemistry tajba. Hemm chemistry tajba. Hemm chemistry tajba ħafna. U jiena xullu jindokra l-players tajjeb ukoll, għax eżempju qed jiġi niġu moħħi Sandro Tonali. Sandro Tonali fl-ewwel staġun tiegħu mal-Milan forsi stennew xi ftit iktar is-supporters Milanisti, ma dan l-istaġun qed ikollu prestazzjonijiet ferm aħjar mill-istaġun li intemm. Mill-istaġun ta' qabel. Ma kif futboler jibqa' uman. Tajjeb kemm hu tajjeb futboler jibqa' uman. U l-uman fin-natura tiegħu huwa jkollu ġranet tajbin u jkollu l-ġranet ukoll anke mhumiex tajbin. Jiena pereżempju qed mill-iktar players ta' dinja huwa Cristiano Ronaldo, jkollux lob ħażin, partita ħżiena, ikollu ground kulħadd bil-mara u tfal b'kollox ikun hemm, imma dan huwa l-futbol, dan huwa l-isport. U m'hemmx tagħmel, taf tiġi jiġu 3 partiti tkun qed tibrilla u tħalli impatt pożittiv enormi mal-fans tiegħek ma dawk li jiffollowjaw. Jom kellha naf tkun niżilt il-giljottina fuqhom u tajt rażek inti stess bil-prestazzjoni ħażina li tkun għamilt. Ġifieri, let's face it, bnedmin huma wara kollox. Ekku. Jiena I'm surprised ħafna kif il-Milan ġabru punt biss Champions League tista' għax tennejt il-lob li jtirabu fl-Italja, mux għet jidher fl-Europa. Ma ninsewx ukoll li kellhom grupp naqra diffiċli kontra il-Liverpool li huwa mit-timijiet favoriti għal rebħa finali l-Atletico Madrid, tim li taħt Simeone wasal kemm il-darba wkoll finali ta' Champions League, jiġifieri. Ekku. Telfa ta' Qegħdin jibqgħu kulħadd l-Italja, ġifieri qed nistennihom nixtieqhom jgħaddu għax għandi gut feeling li l-Milan ġej xi ritorn kbir. Jien li interess. Irridu jirbħu mal-Atletico u mal-Liverpool, Isma' ma tkunx l-ewwel darba ta' il-Milan, daw il-Milan, daw mhux għandna ġew tanti 11 il-plejer fil-pjazza ta' Raħal. Il-Milan daw għalfejle, anke l-Inter għalfejle. L-Inter forsi qed nisbiżja ċans li jikkwalifikaw għar-round li wara ir-riżultati tal-bira. Ma jien kummentax fuq l-Inter pożittivament fis-sens nibża li nisħeb, allura jien dejjem inżomm lura. Imma qed nilagħbu lob sabiħ u qed jidher u riżultati ġejjin. Imma qed nistenna mhux qed tagħmel sens, is-serja qed jiġru fuq quddiem, u mbagħad fi-Champions League punt. I expect them to do more. Jista' jkun għax ilhom ħafna barra minn kompetizzjoni Ewropea u forsi
hemm realtajiet differenti mill-kampjonat Taljan dik ta' min forsi qed Tennejna jirrimarka. wisq minn għandhom. Tennejna wisq tfal bla esperjenza wisq. Daw jekk tot il-players li labu fiċ-Champions League tagħhom Aqtal Ġiru u l-Ibrahimovic l-oħrajn toddhom fuq it waħda kemm labu lob il-players tal-Milan. Dik taf tagħmel. Ma kif qed tajjeb ħafna inti il-Milan huwa tim b'isem u b'istorja. U f'dejjem għamlu performances tajba. Għax aħna najru l-Juve, aħna l-interessi najru l-Juve l-ħinkol. Imma l-Juve, ilhom sejrin tajjeb fil-Champions League 25 sena. Dejjem sejrin tajjeb. All right, ma jaslux, jaslu finali, jaslu kwarti tal-finali, jaslu semifinali, imma jaslu. Pass Tajjarom konsistenti. kem tajjarom, u tobodhom kem tobodhom. Jaslu. Aħna ma naslux, aħna Għajkom 10 snin ħassina ma taqfu il-round tal-gruppi. Exactly. Il-Juve dejjem konsistenza sabiħa. Again, min qed jismani palissa jgħidu rada qed ifaħħar il-Juve. Le, ma dawk huma Tajjeb trid tgħidu l-fattiju. bħala tajjeb u l-ħażin trid tgħidu bħala ħażin. Għandi ħabib kbar inkluż il-mara tiegħi li huma Juventini, ġifieri jafulhom deep down għandna rispett lejn xulxin mutual, imma dik hija l-verità. Huma tim konsistenti ħafna. Laqbadni fuq il-Juventus. Anki biex nagħti naqra spazju lil Ġon. Stennejthom ħajbdew daqshekk ħażin? Meta tqis l-skwadra u l-coach li għandhom? Fimni, għadu kif għala ġow il-fra, il-Juventus huma tim b'istorja, Juventus jibqaw. Għasek kważi ma tistenni, minn timijiet kbar jien, minn timijiet ta' ċertu formazzjoni, ta' ċertu storja, ma nistennix li jkun hemm disappunti, imma nerġa' ngħidlek dak li għadt aktar kmieni. Il-teams huma magħmulin mill-bnedmin, mill-lumar. Jiġifieri illum għandek burdata tajba, taf tiġik partita kbira, il-ġimgħa ta' wara tkun qed tilgħab partita ma' tim li f'widnejn in-nies huwa inferjuri għal kobor tal-Juventus u tal-Milan. Titlef. Jiġri rajna x'kien hemm fil-ġranet li għaddew ġew l-Ingilterra, Manchester, ġifieri il-fans rridu joqgħu rridu saru jkeċċu l-coach. Dak il-ħin rridu jkeċċu l-coach, ma jiena U għak kindu tajtu, biraħslula l-erju velabu. Ekku, nar it-tlieta. Eżat, il-formazzjoni labu, il-lob kif labu nar it-tlieta juri li naħseb li fl-axħar il-coach sab il-formazzjoni li jrid. Naħseb. Belħum Naħseb li. tiru ħadmilkom. Ekket. Xorta nana għall-Akunja f'nofs il-ground jene, fl-attak tal-Juventus. Ma il-fest minn mekkini u Makkeni b'naħseb bħalissa apparti Locatelli l-aħjar midfielder mill-kumplament tal-midfielders Locatelli u Dybala jidru u xruma fuq, mit-teżbar. Locatelli fin-nofs, u mbagħad għandek il-Morata u l-Dybala fuq Morata. Jien għandi flok, jien għandi flok ta' Morata bil-ger tal-Juve, temmen jien interess. Fil-fatt ġew għandna kumment minn Chris ġejni li qed jgħidilna proset ġew tanti għax qed titkellem favur il-Juventus, issa tfalna Ejwa, mhux ifhimni fuq Facebook ħaġa, imma meta tkun fuq programm tkun reali. U r-realtà hi li l-Juve huma l-iktar tim konsistenti li hemm fl-Ewropa, mhux fl-Italja. Dejjem hemm. Hekk ma jkunux il-Juve, l-Italja ma teżistix fiċ-Champions League. Issa jitilfu u ma jaslu sal-aħħar u ilhom 25 sena u 26 sena jistennew. Il-verità hija dik. Mela ħalli morru għal domanda oħra x'anki l-ħin qiegħed jafas. Mela it-tema li għażilna għal programm tal-lum fil-fatt kienet id-derbi tal-veterani u dan għaliex Milan qed jiġu ispirati minn Zlatan Ibrahimovic illi għandu 40 u minn naħa l-oħra hemm Edin Dzeko illi jgħod 35 sena u kol kellu bidu tajjeb ma' tim tal-Inter. Taqblu ma dan il-ħsieb? La, assolutament le. Assolutament. ċej, għamin bisma, t-semmi plejer. Il-Milan għandhom naħseb iktar tim zazuħ li hemm fl-Italja. Naħseb jien. Min taħsbu li jistgħu jkunu il-protagonisti apparti Dzeko u Ibra?
Ejja, ma Ibra, poġġiħ fejt poġġiħ, jista' jkun mal-Juve, kien mal-Juve, kien mal-Inter, kien mal-Milan, kien mal-Amerika, kien mal-Barcelona, kull fej kien spikka Ibra u għadu tajjeb. Huwa plejer kbir, b'saħħtu, twil, mibni, I mean, ma tistax ma tarax li Ibra. Mux ċekku. Anke meta jiskorja, isek tfajt arbru nofs il-ground. Kbir, enormi. I mean, Dzeko, jiena ngħidlek, l-lum kont nitkellem ma' Juventin, kbir ħafna tiegħi Brian Gatt. Għal we underestimated Dzeko, għax il-Juve riduh. Imma ħasbu li kien ħajkun xi qassat oħra bħal Ronaldo, xi jaħwis. Bid-dera ma xi jaħxu. Assolutament, għax magħna tira plob tal-ġen. Naqbel 100% fuq dal-punt. Riduh Dan il-diskors kien jenat ukoll meta kien hemm fil-lasti tal-tim nazzjonali Italjan Dino Zoff tiket jgħidu għax baqa' jilab. Kurjaw il-Lazio bieb. Kurjaw il-Lazio. Marsilja wieħed Lazio wieħed ma tokki ta' mill-ewwel taqsima. Eżatt, ma tmiem l-ewwel taqsima. Isma' ma rridx inkisser festi, imma jidhirli, korreġuni x'intom tifhmu, kull fejn jilgħab Ibra, it-tim ma rebaħx Champions League jew għandi żball. Eżattament. Ekku, tajjeb Eżatt, vera. Meta talaq lilna ħadna Champions League. Meta talaq il-Juve. Issa jgħid mal-Milan, bir-reġun, ma nafx jiena forsi jekk jinqala mimma Milan u rridu jixtruh ix-Xewkija Tigers, ma tagħmilx. Rispett kollu lejhom. Rispett kollu lejhom. Għandna wkoll kumment minn Roberto Chiappa fejn qed jgħidilna ser ikun derbi jaħraq immens tagħna. U illi nistgħu ngħidu hekk, Mark, nistgħu anke mmorru fuq l-aħħar domanda li għandna rigward ukoll l-aspettattivi. L-aspettattivi ta' Ma tantx qed nisma' Antonio f'daqqa waħda ma nafx ġara fil-skużawni. Mela, bażikament x'inhuma l-aspettattivi tagħkom għal dan id-derby u ma nafx forsi għandkom xi kumment finali x'tgħaddu li. Jiena jekk nista' nibda jien alla ħares jiġu dro. Alla ħares jiġu jiena id-dro nobodu huwa punt huwa ħella ta' ħina li jien. Aħjar nitlef jien għax jien nkun irrid nirbaħ għalkemm qatt ma nikkummenta nkun irrid nirbaħ. Imma kun ma nasib ġejja dro, ma nasib ġejja dro. Jiena bħal jekk ikun hemm, ma nixtieqx jiġu dro. Ma nixtieqx li jiġu dro. Ma nixtieqx li jiġu dro. Ix-xewqa tiegħi li nerbħu, il-Milan nerbħu, imma ma nixtieqx jiġu dro. Le. U mbagħad hemm il-biża' kbira li jkolli kull meta narabu mal-Juve li jiġi xi gol b'xi 70, 80, 95 minuta hemmhekk ir-rabi. Ġew ġieli l-Inter rebħu derbis fid-90 minuta. Ejwa, vera. Ġieli l-Milan ġabu drojiet fid-90 minuta tiġini frasi dak id-derbi ta' xi 4 snin ilu f'Sibti Light meta Pioli kien coach tal-Inter u Zapata kien skurja fis-97 minuta minn corner. Tafu xedu l-Malti ħbieb, u t-ġrija tal-barkun. Tal-barkun, il-Juve fino la fine. Ton, inti mal-Inter u. Eżattament. Aħna l-Interisti kind of familja. All right. Inti x'taħseb? Jew ma tikkommentax. Ma nħobx nikkumment qabel derbi, jiena fil-fatt il-kummenti tiegħi la ġejna fiha ser inħallihom għal nhar il-ħadd li ġej għal ħabta tal-11 bil-programm analiżi doppja fejn fih ukoll apart il-kummenti fuq Milan Inter se nkun qed nitkellem fuq il-Grand Prix tal-Belt tal-Messiku li ser ikollna il-ħadd fil-għaxija appuntu fl-istess ħin. John, grazzi tal-li attendejtu għal-programm. Grazzi ħafna. Kbir li konna l-konfosna, forsi John, għal-sibt nsemmu għadi. Nar is-sibt nitkellmu fuq għadi fuq il-programm. Eżattament. X'tgħidulna fuq il-programm ta' nar is-sibt? Is-sibt nitkellmu fuq kollox, ġifieri. Fuq kollox, imma diħan semmuha
Għatma kienem diskussjoni konna ċivili daqsek. Għana Program fil-program. interessanti ħafna, nisma' ħafna minnu. Konna ċivili ħafna l-lum. Iva, vera l-lum konna ċivili, ma fil-program tana tisma fuq kollox, fuq kulħadd, u ma tisma mużika rock. Mużika sabiħa. Eżattament. Qed jieħu l-aħħar qatra. Għajtuħ? Ikun iċċib ikun lejlet id-derbi. Ekku. Ekku. Mela, Għana narta septik. Ġdid. mela, Għanna narta septik kunu għadin nistennew il-rizultati sportivi mill-ħabib tagħna. Albert, meta jitlina fuq il-Bundesliga, mek għanna neħdu pjaċir, u zegwazi. Jaqbad naqamana. Nibdew Jaqbad naqamana dakinat. Kompli għant, kompli ħija, xadni l-ekku. anzi, fil-fatt, tajniku spazzu kollu, Lejli tajjeb. pero nirringrazzjawkom Lilkom tal-li attendejtu, ġonnu ġow, grazzi koll l-sponsors tana li huma Game Breaker, Beauty Wisdom u Lily's Health and Beauty. Kif għednilkom, nar il-ħat nirritornaw bil-programm analizi doppja fej fiħsar nkunu għatnaddu l-kummenti fuq id-derbi u fuq il-loba Inter Milan u l-Grand Prix tal-Belt tal-Messiku tal-Formula 1, bis nar is-sibt li ġej ukoll jien se nkun qed nagħmel intervent fuq il-programm Sport Life Plus illi jixxandar fuq l-istazzjon TVM News Plus. Iżjed informazzjoni u dettalji fuq u ser intuhomkom iżjed il-qoddim. Antonello Bela u Mark Xkembri itukom ukoll il-kumplament tas-serata tajba, grazzi ukoll il-Klomar Brinkat illi jena wkoll biex nagħmlu dan il-programm sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla l-ħsieb tagħna huwa li nitkellmu fuq il-Formula 1, il-Grand Prix tal-Belt tal-Messiku staġej ukoll triple header b'żewġ tiġrijiet oħra, inkomplu nitkellmu ftit sew fuq il-battalja bejn Lewis Hamilton u Max Verstappen, kif ukoll fuq il-ġrijiet post bejn il-McLaren u l-Ferrari. Sakemm nerġgħu niltaqgħu Mark, kumment finali min-naħa tiegħek, ħalli nkun nistgħu nagħlqu wkoll. Proset il-kulħadd tal-programm tal-lejla, jalla nar il-ħadd tkun darbi sabiħa, anka għal-minu support notru ħana ġifieri ħanara għazgur kif għal dan fġon laqqas ġewx ħadd minnhom għala. Nsellem lil kulħadd u li ngħidilkom jekk il-ħaqtu nista' tinkwetawx għax minn ftit tal-ħin ieħor dan il-programm se jitlgħu wkoll fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube. Għal stant ftit paċenzja u dal-waqt taraw dan il-programm hemmhekk ukoll. Illej tajb il-kulħadd ħbieb u grazzi tal-li segwejtuna. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.